Bħal Doreen Mikallef, il-poeta Carmela Tart ħallina qasir il-omor. Iżda l-poeżiji tiegħu huma xhieda ta' sensitivitajiet kbar u ta' kreattività intensa. Min barra l-pubblikazzjonijiet taħt Illet ix-Xemx u Il-Lampara, insibu pubblikazzjoni ta' Paul P. Borge b'biografija u kompilazzjoni ta' xogħlijiet oħra ta' Tart li wħud minnhom kienu għadhom mhux ippubblikati. Ir-riċerka tiegħi nibtet minn ħaġa minn punt importanti li meta kun żejriena kont għandi nifel żejr u kien jiġi għalija biex joħodna lili u l-ħuti u l-kumplament ta' min kien ikun infitri joħodna l-mużew u kien dejjem akbar minna. Aktar tard f'ħajti bħala żagħżugħ konna niltaqgħu sekwitjien u Mario F. Bezzina taħt il-gallerija fil-kantuniera u l-qattu sigħat sħaħ niddiskutu il-poeżija. Carmela Tart kien membru tal-Movement Qawm Letterarju fil-Kumitat ukoll. Allura kien ġibilna ħafna ħbarijiet mill-Movement Qawm Letterarju. U konna niddiskutuhom, niddiskutu poeżiji, niddiskutu it-tema tal-poeżija ġdida, il-forma tal-poeżija ġdida, is-simbolizmi ġodda li kienu qed jidħlu fil-letteratura u konna nitkellmuhom ħafna u konna nkunu niddiskutuhom għal sigħat sħaħ. Carmela Tart kien li kien marbut sew mal-Movement Qawm Letterarju. Mardux ninsew il-Movement Qawm Letterarju li kien fis-sittinijiet, sewwa, nibet minħabba l-protesta li l-letteratura ħasset li kellha tagħmel sewwa f'isem is-soċjetà. Il-letteratura u s-soċjetà għandhom rabta kbira bejniethom. U Carmela Tart kien wieħed minn dawk il-poeti li fil-bidunet tal-Movement Qawm Letterarju ħassem fih kien fil-kumitati tal-Movement Qawm Letterarju u l-poeżija tiegħu u kien jistħajl il-poeżija tiegħu il-mara tiegħu kien jikkomunika mal-poeżija, jitkellem waħdu jisu bejnu u bejn ruħu dejjem mal-poeżija u dejjem jara kif jagħmel biex permezz tal-letteratura, permezz tal-poeżija jipproduċi dik il-protesta li kien jeħtieġ kienu ħossu li s-soċjetà kellha tagħmel. Huwa bħala poeta kienu ħossu qiegħed jagħmilha f'isem is-soċjetà madwaru. Ma ninsewx li l-Movement Qawm Letterarju kien moviment illi nibet speċjalment minħabba dawn raġunijiet biex jaraw li l-letteratura tersaq lil il-poplu. U Carmela Tart kellu il-ħila li jressaq il-letteratura lejn il-poplu. Carmela Tart kiteb l-ewwel ħafna ittri, ħafna korrespondenza, anki artikli ta' protesta fuq il-gazzetti. U ippubblika żewġ kotba taħt Illet ix-Xemx u fit-72 u l-ktieb li ippubblika fit-80 f'1980 Lampara. Barra minn hekk però kif qed li kiteb ħafna poeżiji, fantoloġiji li mmulaw u komplement. Jiena però wara li miet Carmela Tart bat il-poeżiji li kien għadu ma lħaqx il-pubblika u pubblikajthom jiena wkoll fil-biografija li ktibt dwaru fir-relazzjoni jien u Carmelu kif edna kif il-ħajja tagħna ntiżġet ftit flimkien ukoll u allura derli li kien nippubblikalu wkoll il-poeżiji li ma kienx laħaq ippubblika qabel ma miet. Il-poeżija ta' protesta tiegħu kienet ġejja minn ħafna ejjun l-aktar ħaġa prinċipali kienet illi is-soċjetà ma kienx tħallih jgħix kif irid hu, ma kienx jistalih dak il-fattu illi illum il-ġurnata nitkellmu fuq il-LGBT jisna xejn. Però il-ħabta issemmihom biss kienet stigma kbira, mhux għax illum ma tantx sewwa, imma dak iż-żmien kienet ħafna iktar għaliex il-bniedem m'għandux jgħix ħieles kif irid hu f'kull qasam fir-reliġjon, fis-sesswalità tiegħu, fil-apptitijiet li għandu il-mod kif jgħix, sakemm qed jgħix bla ma jtellef il-ħadd ieħor, qed jgħix b'mod legali u b'mod li skontu qiegħed jgħix ħajja tajba. Għaliex is-soċjetà m'għandix tħallih jgħix kif inhu u kien jipprotesta dwarha ħafna il-biċċa xogħol. Kien anki kien pereżempju ħares bl-ikraħ u bir-raġun kollu meta kien jara li f'ċerti nħawi pereżempju fl-Isptar Monte Carmeli kienu kien hemm dbatija żejda tal-pazjenti ma kellix tkun. U kien jipprotesta li għadi, kien jikteb bla waqfien. Jikteb anki f'isem sħabu. Sasita kiteb anki memorandum lill-awtoritajiet dwar il-qagħda fl-isptar il ma kienx skontu kif kellha tkun. Illum il-ġurnata dawk il-punti, ħafna mill-punti li kiteb dwarhom hu, il-ġurnata huma tant validi illi ngħidu kif jista' jkun dik il-ħabta kien ħadha tant bi kbira illi qed jitkellem dwarhom.
u ħadd ma kien jitkellem dwarhom. Imma hu tkellem dwarhom għexieren ta' snin sewa qabel ma llum il-ġurnata daħlu fis-seħħ u llum qisu xejn mhu xejn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.